Nilqakom għana t-tieni edizzjoni tal-programm Vale, merħba fl-istudio stana l-lum ukoll għandna diversi mistiedna illi nispera li se jkomplu jispirawkom biex tagħmlu bidliet żgħar fil-ħajja tagħkom ta' kuljum li jista' jkollhom effett verament tajjeb fuq l-ambjent ta' madwarna. U din il-ġimgħa wkoll Carlo se jkun qiegħed magħna biex jagħtina ftit idejat ta' kif nistgħu nsebħu xi ħaġa li konna se narmu u x'nistgħu nagħmlu minnha wkoll. Però matul il-programm tal-lum għandna wkoll suġġett interessanti x'nittrattaw interessanti għaliex l-ewwel se jkollna lil Angelique Lofaro minn Nature Trust illi se tkun qiegħda tkellimna fuq l-iskart illi nsibu fil bahar u kif dan ikollu impatt fuq il-ħlejja tal-bahar bħal d-nifel, per eżempju, bħal fkiren, tgħidilna aktar Angelik, se jkollna sur Tony Mikallef illi se jkellimna dwar loti tad-demm, isem sinonimu ma' loti tad-demm u anki loti tal-pjastrini. Dr. Sandra Ġustar Manin se terġa' tkun magħna u din id-darba se tkellimna fuq ħut velenuż jew ħlejja oħra tal-baħar velenużi illi nsibu fl-ibħra tagħna u fl-aħħar ukoll infakrukom fil-maratona oħloq bis-sima. Dan kollu fil-programm Vale, però mill-ewwel se ngħaddi fejn Carlo illi llum isuħa ir-rwol ta' skarpan. X'inti tagħmel Carlo? Ħossni skarpan. Mela, għandi dan iż-żarbun. Ilu moħbi d-dar għax qatt ma tatni li narmih. L-ewwel ħaġa x'komdu ħafna. Imma kif jiġrilek? Hux kultant ikollok żarbun illi vera jkun għal qatt. U ħafna drabi jiena nnota pereżempju jkun hemm speċjalment in-nisa meta jkollhom xi okkażjoni jkollhom xi żarbun ma jkunx pariċ il-libsa. Jew mhux pariċ il-handbag. Tgħid li ħassibilhom soluzzjoni għal dilemma. Jistgħu jiżbgħu ż-żarbun tagħhom u anke l-handbag biex jiġu jaqblu flimkien. Jien ħankun qed nagħmel iż-żarbun tiegħi, imma b'naqra żeba nistgħu nqablu ż-żarbun u l-handbag mal-libsa. Jien għadni ma nistax nimmaġina x'tista' tagħmel b'żarbun użat b'dak il-mod. Eżatt, dan huwa użat ħafna sewwa. Eżatt, dan huwa ż-żarbun tiegħi tax-xogħol li kont nuża. Kien komdu ħafna, imma anka biex inbiddel, ovvjament ma kienx ikun apparti li kien moda sas-sena l-oħra li jkollok żarbun kważi mqatta. Ekku, ekku. Iddeċidejt imma li ntih dehra ġdida u ħanuża kulur li huwa kulur favoriti. U dan li se tagħmel issa qed ifakkarni ħafna fid-diskussjoni tal-ġimgħa l-oħra tal-fast fashion li xi kultant nixtru prodotti li ma jkunux uħu forsi daqshekk, imma jitarqu malajr. U forsi hemm dik il-lok ta' fejn nistgħu nsalvaw ftit minnhom milli jispiċċaw fil-miżbliet tagħna xi hija problema li l-miżbliet tagħna dejjem jintlew, jintlew, jintlew u dejjem trid issib art aktar verġin biex inti tkompli tarmi fija. Mela, kif se tibda llum? Li qed nagħmel bħalissa l-ewwel ħaġa jien ħala mezz żarbuna waħda biex imbagħad fl-aħħar inkun nistgħu nagħmlu l-paragun bej żarbuna u l-oħra. Imma mbagħad sal-aħħar tal-ġimgħa lestieħu ħajkollok par mhux tħalli żarbuna waħda. Tispera. Issa li għamilti hawnhekk għamilt masking tape mad-dawra xogħol kan ħalli iswed. Minħabba li sewa, dik hija xi ħaġa li tista' taddatta għal kull proġett, pereżempju jekk se tiżbuħ tieqa bil-ħġieġa u lin jama, tatti l-ħġieġa bil-masking tape biex inti ma taqbis mill-lajn kif konna jgħidulna l-iskola meta konna nfinġu. Jew inkella pinsel vera rqiq imma joħodlok ħafna iktar xogħol. Iktar ħin. Imma l-masking tape huwa għodda importanti li nużaw meta nkunu qegħdin nagħmlu proġett ta' upcycling jew restyling. Li qed nagħmel jiena bażikament qed nuża dan il-prodott tista' tħaltu tagħmlu inti d-dar kull m'għandek bżonn ħall abjad, baking soda u ftit misħun. Tħallatom flimkien, il-baking soda titfgħu fl-aħħar biex ma toqgħod tirħi fex-fex. Sewwa. Dik parti mill-bosta. U kemm kwantitajiet? 1:1 pereżempju jew? Kull m'għandek jekk inti ħad tagħmel tazza ilma tuża marfa ħall abjad u kuċċarina baking soda. Ħallatom flimkien. Marfa ħa, kuċċarina baking soda. U tazza ilma. Eżatt. U mbagħad żid bil-kwantitajiet. Eżatt. U bażikament inti tkun qed tnadda fil-wiċċ mill-elementi kollha li jkun ra. Ġifieri għandek it-tabijiet. Ħalli ż-żebgħa taqbad iktar. Eżatt, ħalli ż-żebgħa tkun tista' taqbad iktar. F'dak każ ma nixħalfejn ixkatlew pereżempju laqqas. Għax inti għandek il-ġilda minnhom fija qagħda tajba, allura kemm jista' jkun nippruvaw nevitaw milli inqaxru għall-ġilda. Issa ngħidlek xi ħaġa il-ġilda jew pereżempju drap. Drap, iva. Ma tibbisx intamli l-azzeba? Le, f'dal-każ le. Ġifieri se tgħidilna daqsxejn kif nagħmlu. Iva, l-iktar ħaġa importanti, issa nurikom anke iktar il-qudiem, li nużaw ftit żeba mal-pinzella. Allura tkun vera irqiqa u b'dak il-mod inti tkun qed toħloq qoxra imma l-qoxra ma tkunx jibsa. Sew. B'dak il-mod hemmhekk aħna nkunu qegħdin insalvaw milli ż-żeba titlaq.
barra minn hekk iż-żeba li tista' tuża hemm żeba li għandha ġa il-wax ġa għandha xi ħaġa fiha. Ġifieri inti meta tmur xi żeba tittejdilhom li trid żeba biex tiżbuħ il-ġilda pereżempju fuq il-ġilda. Eżatt, u ż-żeba minnha fiha jkollha l-wax, allura inti kif tinxef iż-żeba kemm toroqha u jiġi ilek ftit. B'dak il-mod inti tkun qed tattiva il- U tipprotejja milli tinbarax ukoll. Eżatt, l-importanti li ntuhom dawk il-15 ċans biex 15 il-ġurnata. 15 il-ġurnata kif għax iż-żeba hija water-based. Sewwa. Nistgħu nibsuhom iż-żraben jew nużaw il-handbags imma kemm nieħdu ħsiebhom għal dawk l-ewwel 15. Għax f'dak iż-żmien l-ilma ta' ġozzeba. U l-ilma ta' ġozzeba jkun qed jevapora. Allura b'dak il-mod jkun qed inħallu l-prodotti jaqdu u jissudaw flimkien sakemm l-ilma tkun qed tevapora minn ġozzeba. Sinti qed li tittati pasta tarqija, x'ikemm bejn wieħed u ieħor taħseb li se jkollok bżonn passati jekk. Jiena nikkalkula dejjem bejn tnejn jew tliet passati. F'dak każ probabbli tieħu tliet passati biex joħroġ il-kulur kif irridu eżatt jiena. U jekk trid tagħmel passata ħoxna, liema passata għandha tkun? L-ewwel waħda le għax trid tkun irqiqa jew qatt m'għandek tagħti passata ħoxna? Idealment li qatt m'għandek tuża. Għax ħafna drabi forsi nitilfu ftit il-paċenzja. Ibda minn meta. Għax nitilfu ftit il-paċenzja allura nkunu rridu nneħsu iktar malaj. Imma mbagħad jarranna għax iż-żebba titqaxxar. Allura kemm jista' jkun nevitaw milli nużaw passati ħoxnin biex il-xogħol joħroġ lilna jiżbuħ. Mela jiena ħanħallik tibda għax naħseb li għandek biċċa xogħol mhux ħażin ukoll se tagħmilux id-disinji wara li tpinġiħju ħanużalu wax bil-kulur. Sew biex tagħti ħdik il-dehra antika hekk xi iktar xabixik. Carlo, ħanħalli fidejk biex tibda u jiena se nħodkom biex tiltaqgħu mal-mistid li jmiss, però qabel ma nitkellmu mal-mistidna li jmiss, is-suġġett se jħodna fuq l-iskart marittimu. U allura nixtieq li segu dan il-feature li huwa dwar xi ħaġa partikolari ħafna li forsi ftit minnkom semgħu biha. Aroh. Mhumiex xeni ġodda u mhumiex xeni sbieħ. U iva, itfaħħal baħar. Naħsbu li meta narmu xi ħaġa fil-baħar jew fil-borża tal-iskart sparixxiet mhuwiex id-dinja. Daqshekk isaqgħet ma kienet, però mhux hekk. Taf fejn probabbli se jispiċċaw il-flixkun jew il-borża tal-plastik li armejt illum? 8 miljun tunnellata ta' plastik jispiċċa fil-baħar kull sena. Ħafna minnu jinġabar hawn, kilometri l-bogħod minn fejn ikun intrema. Qatt smajtu bil-Great Pacific Garbage Patch? Massa kbira ta' rifjuti tal-plastiku skart ieħor illi tinġemma bejn il-Hawaii u Kalifornja. Kawża tal-kurrenti fl-Oċean Paċifiku illi jiġbdu l-ħmieġ minn mal-kosti u fl-aħħar dan il-ħmieġ jispiċċa jdur fl-istess roqa enormi. Ir-roqa tant kbira li fiha tliet darbiet daqs Franza. U stmat li fiha hemm 1.8 triljun biċċa ta' plastik u tiżen madwar 500 ajruplan kbir. U stmat li jekk ma jsir xejn fuq din il-problema, sas-sena 2050 il-pis kollettiv ta' dan il-ħmieġ ikun għadda l-pis kollettiv tal-annimali uħud kollha li hemm fl-ibħra tad-dinja. Aħsbu fuqha. F'din il-massa enormi ta' skart, m'hemmx biss plastik, hemm ukoll ammont sostanzjali ta' rkabtu tas-sajt li jintilef jew li jintrema minn vapuri jew oil rigs. U stmat li hemm madwar 700,000 tunnellata ta' xbieki tas-sajt. Dawn perikolużi immens għax fihom jinqabdu ħafna ħlejjaq tal-baħar u jispiċċaw imutu mewta twila u krudili, f'gati jew bil-ġuħ. Ix-xemx u l-ilma mielaħ ikomplu jmermlu dawn il-plastiks li mbagħad jispiċċaw f'qiegħ il-baħar u joħonqu l-ħajja tal-qiegħ. Il-plastik il-kbir tal-wiċċ joħnoq ir-raġġi tax-xemx milli jinżlu aktar fil-font u minħabba f'hekk imutu ħafna algej u plankton. Dawn il-pjanti u annimali mikroskopiċi jservu ta' ikel għal ħafna speċi ta' ħlejja oħra u huma l-bażi tal-katina tal-ikel. Dan l-iskart inixxi wkoll ħafna sustanzi velenużi li jniġġsu l-ilma u li jikkawżaw dannu għal ħajja marittima u dik umana wkoll. Dawn il-microplastics illum instabu wkoll fl-ikel li niklu bħall-għasel u l-birra. Tiduli, imma jien waħdi x'nista' nagħmel? Hemm x'tagħmel iva. Uża mill-inqas plastik u jekk tużah għalmenu armih kif suppost.
kulazzjoni żgħira tista' tagħmel differenza kbira. Mela, hija statistika impressionanti fil-fatt u nixtieq nilqa' miegħi lill-Anġelik lo farro. Grazzi ħafna tal-istadina. Grazzi inti tal-ħin tiegħek u grazzi mhux tal-lum biss, imma tas-sija twal ta' volontarjat li tagħmel inti anki fil-qasam ta' dan l-ambjent għaliex naf kemm inti persuna ddedikata. Inti waħda minn tal-ewwel li mort tara l-fekruna u xek wara li biedet u ilek tagħti semek ukoll anki biex il-bejta tagħha. Kun is-salvagwardjata. Plus li qed il-nes coordinator, allura jiena nkun qiegħda nħossib anke il-volontira, rostering, affarijiet li konna bżonn immonitorja waqt l-incubation, so huma xarej twal fl-istess ħin osra. Però huma xarej tant ħafna. Bħalissa wasalna Viċin, eċitament kbiru. Però inti wkoll tmur meta jitilgħu xi dniefel illi jitilgħu fuq ix-xtut u xejn. Ekku, kemm dniefel u anke fkieren kemm li jitilgħu fuq l-xtut u ġieli anke pereżempju sajjieda jindunaw illi hemm fekruna jew delfin illi mhux qiegħed f'postu u jċemplulna biex aħna nkunu nistgħu nikkoordinaw kif dan ħanġibuh l-art biex nkunu nistgħu nagħtu l-kura. Il-maġġoranza li kolna fuq il-baħar huma l-fkieren. Dniefel li kolna bejn 2 u 4 rapporti fis-sena ta' dniefel li huma injured jew maqbudin fi xbieki, però fkieren ikolna bejn 30 u 40 fis-sena. Ħafna minnhom speċjalment dawk li jkunu fuq barra li jsibuhom il-sajjieda u għadhom ħajjin, nikkoordinaw magħhom biex huma jtellawhom fuq id-dajsa, nagħtuhom ċertu proċeduri x'għandhom jagħmlu kif jitlu l-art immorru aħna niġbruhom u naħduhom mill-ewwel għand il-veterinarju tagħna. Aħna għandna xi ritratti wkoll ta' dawn il-fkieren li qed issemmi inti fil-fatt li ħadthom inti stess, però hawnhekk ġibtilna proprju. Dawn huma kollha ħbula, ġbieki, snanar illi attualment sibna imwaħlin mal-fkieren. Iġifieri din xi darba kienet magħhom fekruna. Eżatt. Pereżempju din għandi r-ritratt għax aħna l-armata jgħinuna ħafna wkoll, ġifieri meta jkollna rapporti li hemm fekruna tkun fuq il-baħar u aħna ma jkollniex biex niġbruha, l-armata kemm l-armata u kemm is-Civil Protection Department jgħinuna ħafna fiha. Di actually kienet magħha uża mejnija bħala rekord. Dik kollha, għal-ispis kollha. Issi dik żgħira. Fil-fatt rajna il-feature fuq l-iskart tal-baħar. Ħafna minnu huwa irkabtu tas-sajt. Irkabtu tas-sajt u skart tagħna n-nies. Fliexken tal-plastik, boros tal-plastik, tappijiet. Ħassib affarijiet illi huma pereżempju raw materials biex aħna nipproduċu l-plastik, dawk li jgħidhom il-nerdles. Dawk ġerment jinġarru bil-containers. Fil-fatt naħseb li ġbajt ftit minnhom jiena x'imkien hemmhekk, imma bħalissa ma intilfu fil-kaxxa probabbli. Però fuq in-nerdles se nitkellmu f'episodju li jmiss. Però kif tistgħu taraw minn daw ħafna skart huwa skart tagħna n-nies. Din hija Hemmhekk qegħdin naraw snanar pereżempju, dak kollu li jitla' fil-wiċċ. Eżatt. Issa xi kultant jew jitla' fil-wiċċ jew inkella jerġa' jinġar u jispiċċa kilometri l bogħod fil-fatt. Jew inkella once li bda jitfarrak għax il-plastik mhux ħajdub. Il-plastik ġas jitfarrak dejjem f'biċċiet iżar. Brava, prosa. Fil-fatt daw kienu kollha parti minn oġġett li huwa ħafna ikbar. Però kif inti tibda bil-UV rays? Hemmhekk qegħdin naraw fil-fatt is-sunnara. Eżatt, il-UV rays li l-plastik jibda dejjem ifarku. Anke il-moviment tal-kurrenti tal-mewġ, it-taħbit mal-blat, kull proċess huwa dejjem ħajfarrak il-plastik dejjem f'biċċiet iżgħar. Plastik qatt mhu ħajdub, qatt mhu ħajsparixxi. Sfortunatament, l-ħlejjaq kollha li jgħixu fil-baħar, dawk li jiffiltraw l-ilma biex jieħdu l-plankton, dawk li jieklu l-oġġetti, pereżempju l-fkieren, jieklu hemm ċertu fkieren, speċi ta' fkieren jieklu l-jellyfish. Borsa tal-plastik għaddejja tifflowtja fil-baħar għalihom hija jellyfish. Fil-fatt hemm wieħed mir-ritratti li battilkom fejn juri ħafna qishom boros tal-plastik jidru kannella. Dawk kienu kollha minn stonku ta' fekruna. Illi instabet għada friska mejta għamilnila l-autopsja biex naraw eżatt għalfejn mietet
u di li sonku taħħa kien ippakjat plastik. Kontet nara dokumentarju kol fuq l-asafar tal-bahar fil-fat. Yes. Meta edin fuq gżira partikolari u tant jiklu plastik li jispiċċaw imutu. U qasmuhom u l-ammont ta' plastik, jiġifieri minn wieħed minnhom ħareġ iktar biċċiet ta' plastik milli hemm ġodik il-kaxxa. Li għandek qudiemek jiġifieri u hemmhekk qegħdin naraw propju dak parti minn studju xjentifiku. Dak parti minn studju li aħna nagħmlu kull sena. Fej aħna jisir mal-pajjiżi kollha tal-Mediterran. Intom bħala Nature Trust? Aħna Nature Trust ma' associations oħra barra minn Malta li għandhom il-bajjiet fil-Mediterran. Fej aħna naqbdu 100 metru ta' bajja u mbagħad mill-baħar sa ġewwa nett niġbru dak kollu illi jkun jidher. Nieħdu d-dar u mbagħad jiena nferraw fil-bitħa naqsmu oġġett differenti tappijiet għalihom, filter sa' sigaretti għalihom, kuċċarini li ħaltu l-kafè għalihom, biċċiet tal-plastik li huma ma tistax tidentifika x'inhuma għalihom, dawk li tista' tidentifika x'inhuma għalihom. U wara li jiena naqsam kollox not. Kull oġġett. Kemm kien hemm kull oġġett. Eżatt, kemm tappijiet. Kemm kien hemm stikek tal-lollipops. Dak huma kif tigrupjhom inti, ġifieri. Eżatt, eżatt. U minn dal istudju li qed nagħmlu ta' kull sena, inti tkun tista' tara liema oġġett li huwa man-made l-iktar li qed ikun hemm preżenti fuq il-bajjiet tagħna. U minn hemmhekk tkun tista' tagħmel ċertu lobbying biex tbiddel il-leġislatura. Per eżempju, kelli nsaqsik jiena li mhu l-iktar oġġett komuni li ssib fuq il-bajjiet tagħna. Jiena niġbor plastik, kull darba li mur il-baħar jien nispiċċa niġbor dawk jiena ġbartom tal-kaxxa, jiġifieri jiena minni nagħmel hekk, imma filter sa' sigaretti żgur. Il-filters naħseb huma l-ikbar problema bħalissa u nixtieq li f'episodju partikolari nittrattawhom l-effett li jħallu l-filters tas-sigaretti fuq il-bajja illi nistgħu nipprevenuha sempliċement billi nieħdu portable ashtray magħna. Eżatt. Imma nsom. Eżatt. Item ieħor li huwa komuni ħafna huma l-sticks tal-plastik tal-cotton buds. Fil-fatt from imma n-nies ma jiġux jingħatfu idnejhom fuq il-bajja. Le, però ikun hemm min jew ma jarmihomx fil-borża sewda kif suppost imma jiflaxjhom. Meta tiflaxjhom, il-filters tal-sewage filtration system mhumiex irqaq biżejjed illi l-daw l-istikek ħajblukhom joħorġu barra mal-ilma li tkun tnaddaf u mbagħad bil-kurrent jerġgħu jsibu ruhom fuq il-bajjiet. Mamma mia. Meta kont l-Italja qed tipo qed niddiskutu kif ħanamlu dan il-proġett kollu, meta għamilna fuq il-bajja tagħhom sibna 650 stick minn dak tal-cotton buds. F'din li qed tgħid inti metru? 100 metru. Wiesa' metru minn mal-bajja. 100 metru u t-tul il-wisa kollu. Kollu. Hija inkredibbli. Hija inkredibbli. U llum hawnx tuża jiġifieri daw il-cotton buds tista' tuża magħmulin mill-bambu flok plastik. Jiġifieri huma għażliet żgħar li nistgħu nagħmlu aħna l-kol mid-dar tagħna biex nagħmlu differenza. Jiena li ngħid mina dak li jkun ġili jgħidlek imma jiex differenza ħan għamel jekk jiena nirrifjuta stro, jew jiena nirrifjuta li nuża hekk. Persuna waħda, forsi waħda waħda, mhix se tagħmel differenza. Imma jkollok 300 ruħ, 1000 ruħ, illi naqsu dak l-oġġett wieħed, l-effett kumulattiv ikun enormi. U fil-fatt inti tħajjar il-sħabek jagħmlu bħalek. Eżatt. Ġifieri, hemmhekk jiġi, hekk tibda l-mewġa. Anġeli, grazzi ħafna talli kont magħna, grazzi tax-xogħol siew li tagħmel fih dan in-Nature Trust, grazzi lill-volontiera kollha ta' Nature Trust għax naf li tagħmlu xogħol siew ħafna u se niltaqgħu mawħud aktar minnhom ukoll anki matul is-sensiela minn hawnhekk se nifqgħu għal ftit momenti ta' riklalmi. Ibqgħu magħna biex għandna ħafna aktar affarijiet interessanti għalikom. Jina ġejt ħdejk u biex isew ix-xogħol hawnhekk diġà bdiltlu d-dera kompletament. Mhux veru. Ħafna. Mela, dan huwa wieħed mill-kuluri favoriti tiegħi li ħanaqgħu. Sabiħ bħala kulur. Eventwalment ħanuża ftit brown wax biex niskura fiha l-ħjata differenti kemm hawnhekk, kemm dil-biċċa taw u l-biċċa taw wara biex. Ġvinti kull ma għamilt passata bil-pinzel fuq kollox. Ta'
Palissa ġiet tajt tnejn. Jiena naħseb iktar ma jkun skur il-qiegħ hux hekk iktar tagħmel differenza din ħaġa. Iva tagħmel iktar differenza. Ġifieri inti l-bażi li jkollok skont il-kulur li jkollok minn taħt ħajaffettwalek ħafna mbagħad il-kulur. Kemm il-passata trid ittieħ. Issa f'dan każ jiena ġa kemm qed nagħmel ftit żeba mal-ponta tal-pinzell. Eh, din hija xi ħaġa li naħseb ta' min wieħed jara għax ibda minni, jiġifieri jiena normalment nazzu kemm niflaħ il-pinzell. Suppos daqshekk ikollok żeba meta tkun qed tpinġi xi ħaġa bil-pinzell, jiġifieri. Ftit kemm ftit fuq eżatt. Għax imbagħad kemm impoġġuha fuq il-post. U immexxuha kemm nistgħu. Issa ħafna jgħidu illi meta tuża l-pinzell, pereżempju, id-daqqiet tal-pinzell jibqgħu jidhru. Issa f'dan il-każ le. U r-raġuni hi għax il-pinzell qed nuża l-ewwel ħaġa huwa oval brush. Issa jekk tinnota jekk tagħmel paragun ma' pinzell ċatt, għandek ħafna iktar xar. Allura meta qed tieħu dik in-naqra żeba, inti awtomatikament qed tuħu ħafna iktar żeba milli kieku għamilt ftit żeba ma' ċatt. U il-pinzell jagħmel differenza kbira. Il-pinzell jagħmel differenza kbira u l-importanti li ż-żeba dik in-naqra żeba li nkunu għamilna immexxuha ħafna u b'dak il-mod inkun qegħdin nevitaw li jiġu l-marki taż-żeba. Ġifieri dik hija waħda mit-triks il-kbar li trid dejjem iżżomm f'moħħok. Iktar ma tagħmel żeba irqiqa u tmexxiha, iktar ma l-passata tkun spissa iktar aħjar għax tevita li jkollok il-marki. It-tieni ħaġa li trid tieħu ħsieb li meta tkun għamilt parti, iż-żeba tħallija tinxef qabel ma terġa' tmissa bil-pinzell. Għax meta pereżempju f'dak każ jiena għamilt hawnhekk quddiem u quddiem jiena tajtu ż-żeba. Issa jekk ikun ġa beda jinxef u ħammisu bil-pinzell ħajobrox. Allura dik nevitawha. Jekk naraw li qed tfadlilna x'imkien fejn nirtukjaw, inħalluha tinxef u mbagħad nirtukjaw wara. Neħitlu l-lazz naturalment, l-lazz qed tiżbow ukoll jew se tħallih kif kien. Le, l-lazz ħallih isfel. Ħallih kien, ora. Ħallih kif kien. Mela. Proprjament ħa nagħmel lazz ġdid għax il-lazz li kelli tqatta u flok ħa narmih il-lazz ħa nużah biex niddekora xi vażun jew xi flixkun li għandi. Daw jinqatma narmihom. Daw eventwalment jew nisbgħu jew inħallihom kif inhuma jew inkellentihom kulur u nżejn bħala żigarella ma xi flixkun li nkun. Tihom kulur jiġifieri mhux bil-pinzell, mux taddasom ġo kullu. Lela, ma jgħabil għat ma jgħabil lek taddasom, ma xinkalla li jġri, ħajassorbi ħafna zeba. Mux zeba tal-ħwejjeġ biex niftemu. Eżat, lele, dik għandi tendenza li ma nużaxħiex, u raġuni minħabba d-daj, minħabba il-pigmentation tal-kulur. Dik tispiċċa fl-ambjent. Tispiċċa fl-ambjent u jista' jkun li tagħmel ħsar. Ġifieri dok nħallihom għall-professjonisti li għandhom il-fabrik li jagħmlu. Ekku, hemm biżejjed minnu. Eżatt, u dan kemm ittieħ. Idea sabiħa fil-fatt. Eħe, qabel tarmu żarbun jekk ikollu lazz dejjem ara x'tista' tħodlu. Jiena nħobb nagħmilha din il-ħaġa, qabel nagħmel xi ħaġa nara x'nista' niħdilha. Mela, il-kelma tal-lum id-darba l-oħra tattajna l-kelma reduce li hija l-qalba ta' kollox għax inti titnaqqas l-iskart milli preferibilment tibda tirriċiklaħ jew taddih il-ħadd ieħor. Illum naħseb kelma xierqa hija reuse. Mhux hekk. Qed nużawh minn ġdid, qed intuħ ħajja ġdida. Eżatt, bażikament il-kelma reuse hija sempliċi ħafna biex tiftiem. Li inti għandek oġġett tibqa' tużah sakemm għandek bżonn, ġifieri mhux bil-fors li tbiddillu il-wiċċ tiegħu jekk ikollok xi tibdila jew ikollok. Jiena l-iktar eżempju li jiġini ovvju huwa s-srievet li nużaw fil-kċina. Dawk huma reusable għax kull darba naħsluhom u nerġgħu nużawhom. L-istess għal kull ħaġa oħra li għandna ġod-dar. Ġifieri bażikament jekk għandna bħal dal-każ iż-żarbun, jiena qed inbiddillu x-xaħta tiegħu. Ġifieri biex nerġa' nużah. Kompletament differenti, kurjuża ħa nara kif ħajispiċċa da. Iva, u bażikament kull ħaġa li għandna nistgħu nerġa' nużawha ħafna drabi konna kollezzjoni ta' affarijiet, anke pereżempju ċinturini, fejtru ħwejjeġ, ikonna kollezzjoni ta' ċinturini għax aħna nażlu li nsibu ċinturini li jkun jaqbel mal-libsa jew mal-qaset li jkunu libsi. Allura b'dal-każ nistgħu nerġgħu nużaw l-istess ċinturini. Anke meta l-pattern, pereżempju għamil ħabta l-paisley, il-pattern tal-paisley. Iva. Ġieli jkun moda ħafna, mbagħad le tista' tibdilha ħaġa. Eżatt, tista' tinbidel, jiġifieri dik jew laqgħa żeba jew inkella tadatta mal-libsa li jkollok. Mela Karlo, jiena ħanħallik taħdem, ħatkompli ż-żarbuna tiegħek għax għandi kurzita biex nara kif ġiet. U jiena se noħodkom biex niltaqgħu ma' Tony Mikallef, which popolari ħafna magħkom. Tony, meta semmi loti taħdem,
inti tiġi frasi. Isu. Inti naturalment inkarikat mill-relazzjoni pubbliċi. Ekku, imma insomma, memx tagħmel inna snin niltaqgħu issa sena wara l-oħra. Però dejjem nara illi ikolli dawk il-ftit momenti fejn jiena nappella lilkom it-telespettaturi li tkunu qegħdin isseguna dwar id-donazzjoni tad-demm. U nagħmel dan għaliex id-demm huwa xi ħaġa li ma tistax tinxtara, ma tistax tinħadem ġo fabbrika, tittiġi bil-fors minn donatur uman. Jiġifieri hu maħna. U kma jkollniex minnu ħajbatu n-nies. U l-inqas ħaġa li rridu ovvjament huwa li jbatu n-nies u ġbel. Tony, imma forsi qed tisegwina u qatt ma kien donatur tad-demm hekk, kif tinkoraġġih li jiġi jagħti id-demm? Palissa qed ngħixu żmien partikulari għaddejna minn ftit xhur diffiċli u forsi kolli ngħidu għax hekk kienet ir-realtà. Konna qed nissieltu ma' żewġ mewġiet, il-mewġa tas-soltu li n-nies jibżgħu b'xi mod jagħtu d-demm. Ma' ukoll kien hemm il-biża' għaliex isma' waqt il-pandemija, il-COVID-19. Konsens saqsik kif affettwatkom? Ħaj affettwani tajjeb, negattiv, personalment għandi mmur m'għandix immur. U kellkom bżonn demm dak iż-żmien? Kellna bżonn, il-bżonn demm il-ħin kollu. Imma nkunu rridu niġġieldu fuq hawn fil-fatt iġġieldna. Irbaħnija. Hija ġlieda kontinwa, hija sfida kontinwa. Eħe, għamilna ftit xhur fejn dbatejna mhux ħażin biex ġibna n-nies. Imma wkoll kellna vantaġġ tagħna favorina kien li jisma' ċertu operazzjonijiet li ma kienux urġenti ma sarux. Allura id-domanda niżlet xi ftit. Id-donazzjonijiet tad-demm niżlu ftit allura konna qed impaċu. Issa l-istorja hija differenti. Issa l-żblokk qiegħed hemmhekk l-operazzjonijiet li kienu ġew posposti għal xi darba, xi darba qed jasal u qed isiru issa. Allura domanda għaddem issa telet mhux ħażin. Fortunatament qed naħdmu fuqha anke permezz ta' dan il-programm u f'wost affarijiet oħra nwasslu l-messaġġ li. Min jista' jiġi jagħti id-demm, Tony, bħala qetajiet jiġifieri kundizzjonijiet tas-saħħa. Kundizzjonijiet tas-saħħa qed nitkellmu kull minn f'saħħtu sewwa issa mbagħad aħna nimmiraw u qed jirnexxielna nġibu nies jagħtu d-demm għall-ewwel darba li huma żgħażagħ. X'inhi l-età? U iktar minn hekk nies ta' mezz-età ikunu rrabbew ftit aqal u forsi jkunu jafu iktar x'tagħt il-ħajja u forsi anke mill-esperjenzi tagħhom forsi anke esperjenzi fil-familja li ġew bżonn id-demm jew hekk. U ikonna minn jersaq jagħti d-demm għall-ewwel darba. Ovvjament, bħalmett li titkun f'saħħtek bħala età inħajru lin-nies illi ta' età żgħira minn ikun f'saħħtek. X'inhi l-inqas età li tista'? Ta' 17 sena. 17 sena bil-kunsens bil-miktub ta' xi ħadd mill-ġenituri. U x'involvi? Bażikament inti mhux xi proċess li jweru, rek ħa ngħidu hekk, hawn min jibża mill-labra veru, ma tingiża żgħira, kemm nieħdu injezzjonijiet. Meta tħares lejha, pjuttost huwa proċess li tik gost. Siġifiri. Naqbel miegħek. Għax taf siġifiri ta' tiddem. L-iskumdità tal-labra qiegħda hemm. Is-sekonda, għax sekonda titqima. Imma s-sodisfazzjoni li tħoss waqt id-donazzjoni u kontinwament wara id-donazzjoni tad-demm hija xi ħaġa personali ħafna. U jiena qed nara dal-pupu wkoll dan huwa l-pupu li tajtuni meta ġejt hemmhekk propju biex tkun tista' tħaddem il-pols bih u fl-istess ħin hija qatra demm simbolika wkoll ta' dak li tkun qed tagħmel inti. Ekku. Iferraħ il dak li jkun ukoll jiġifieri proset tal-inizjattiva. Anke li tagħti d-demm hija xi ħaġa pjaċevoli. Li kont ħanajt ukoll fuq anke ċertu kundizzjonijiet fejn forsi n-nies jibdew jiġu bejn ħaltejn. Bejn ħaltejn. Nista' nagħti ma nistax nagħti mela jiena għandi d-diabete. Okej, jekk għandek id-diabete, jekk qed tikkontrolla d-diabete bl-insulina ma tkunx tista' tagħti. Ma ħafna nies ma jikkontrollawhiex bl-insulina, ma jikkontrollawha bil-pilloli biss. U hemmhekk ikunu jistgħu jagħtu id-demm. Jiena semmejt nies ta' mezz-età, anke forsi dik l-età persuna tkun forsi trid tikkontrolla l-pressjoni. Min ikun qed jieħu l-pilloli biex jikkontrolla l-pressjoni, jista' jagħti id-demm, iva tkun tista' tagħti id-demm. Jekk tkun qed jieħu pilloli biex pereżempju. L-importanti li qiegħed ikkontrollat inti. Eżattament. Dan huma ir-regoli tagħna għandna
Għanna uħut minnom huma regoli ma niċċaqalqu xejn minnhom, għandna uħut huma linji gwida nkunu nistgħu niċċaqalqu ftitlem u ftitla huma dejjem u din importanti li nagħmlu enfasi fuqha illi dejjem il-priorità tagħna huwa illi nissalvagwardjaw lid-donatur illi u s-saħħa tad-donatur illi konna qudiemna. Mbagħad ovvjament. Ġifintom tagħmlu checks mit-tobba tagħkom illi wieħed javalwa id-donatur u ma jkun ġara xejn jekk inti tmur u t-tabiba jew it-tabib jgħidlek isma' jiddispjaċini mal-lum forsi ma tistax. Fil-fatt għandna rata ta' qisu 20% ta' dawk li jiġu biex jagħtu d-dem u ma jitħallewx jagħtu d-dem f'dik il-ġurnata partikolari. Però għalhekk sabiħ li jekk qed inti semgħuna u intom f'saħħitkom u tixtiequ tagħtu d-dem, allura għamlu kuraġġ u morru għaliex kif għedna d-dem irid jiġi minn donatur uman naturalment u kif qal Tony jista' jkun li jkun hemm donaturi li jmorru u xorta dakinhar ma jitħallewx jagħtu d-dem. Mbagħad hemm il-kwistjoni tal-pjastrin, il-pjastrin importanti għal min l-iktar Tony. Il-pjastrini għandna żewġ tipi żewġ modi kif jieħdu l-pjastrini. Waħda minnhom hija mid-donazzjoni tad-demm regolari fejn bniedem jagħti d-demm sħiħ imbagħad fil-laboratorju bħalma qed naraw hemmhekk id-demm jiġi separat u noħorġu tliet prodotti. Wieħed minnhom huwa l-pjastrini. Inkella għandna proċess fejn persuna tiġi impoġġuha sija fuq magna, id-demm joħroġ ġol magna. Il-magna tieħu l-għandha tieħu jerġa' tagħti id-demm lura. U għandek proċess ta' dem diħal uħiraċ. Normalment dawk ikunu iktar irġiel u xek? Normalment, mux normalment, kważi kważi dejjem irġiel. Għax il-vini ikunu? Dik wahda, għandek il-vini, għandek il-pis, imma wkoll għandek xi ħaġa importanti oħra illi persuna idealment qatt ma kienet tqila f'ħajjita. Allura naħarsu l-irġiel. Hija kwistjoni biex ikollok inqas antibodies. Inqas ma jkollok antibodies fil-borża tal-pjastrini iktar huwa taġit. Partikularment għax inti saqsejtni minn joħodhom. Prinċipalment jieħduhom il-morda bil-kanċer. Jew hemm xi ħadd marid bil-kanċer għandu l-lukimja u forsi anke jkollu bżonn trapjant tal-modullum, importanti li daw ikollhom mill-inqas antibodies ġo ġisimhom. Interessanti immens u naf donaturi tal-pjastrini hija xi ħaġa nobli ħafna illi wieħed jagħmel. Tony, grazzi tal-ħin tiegħek. Però qabel ma nħallik x'taqtek tgħid li fejn se jkun il- Din hija xi ħaġa importanti ġejna biex nagħmlu appell. Ovvjament aħna ċentru ta' gwerda manġa niftuħ kuljum mit-tmija ta' filgħodu sa' s-sitta ta' filgħaxija u nhar il-ħadd li ġej nistiednu liż-żabbarinu l-innies tal-akwati biex jekk kellha jrid imorru fil-Mobile Blood Donation Unit illa ħajkun fi Pjazza Mediatriċi ħażabbar bejn il-8 u nofs u s-sijata u nofs dar. Sadin għallawċin imbat it-tlieta, it-tlieta ikun 16 tal-Lulju jekk ma nistgħu jerżwekku, le, it-tlieta. It-tlieta. It-tlieta ta' wara l-ħadd, 14 tal-Lulju. Nappellawkom mela. Ġa ta' xewki għani bejn is-sija. Isa, lawċin il-pjazza ta' xewkija tinsewx it-tlieta 14 tal-Lulju. Tony, naħana dik din il-kaxxa żgħira illi għamel Carlo biex toħodhom hija bħala tifkira għamilha hu stess. Grazzi lilek Tony tal-li ġejta hawnhekk. Nifqgħu ftit momenti ta' riklami ikhom magħna. Wasal il-moment li nintaqgħu għal darb'oħra ma' Dr. Sandra Ġuż Darmanin li din id-darba staqsejnija ħanittrattaw suġġett partikolari għax propju rajt ħafna artikli ta' Sandra fuq dan is-suġġett il-kreaturi velenużi li nistgħu niltaqgħu magħhom waqt li nkunu qegħdin nommu. Jew perikolużi jgħin jgħidulhom hekk aktar milli velenużi. Sandra nilqak lura magħna. Grazzi. Ġibtilna l-kaxxa lura. Ma mimlija ġibtilek, ġibtlek naqa' tappini. Tappini! Ekku, xi tfal qagħdu ġemgħu lek it-tappini. Tappiet qed ħanġibhomlok biex tkun tista' żidhom mal-jum. Thank you, Daniel Matthew. U jiena dħalt biex nieħu l-kaxxa jiena. Kien kien prod. Inti tuwa mal-kollezzjoni. Mal-kollezzjoni. Grazzi. Grazzi, grazzi Sandra wkoll talli ħaddin l-inizjattiva li tingħaqad magħna biex anki niġbruhom ukoll anki dawn jinġabru għall-kampanja tal-istrina eventwalment. Mela, dan l-aħħar rajt ħafna artikli minn naħa tiegħek fuq il-midja soċjali fuq
dan is-suġġett, il-kreaturi perikolużi, x'tgħidilna? Mhux ħanbeżgħu in-nies, jiġifieri mhix l-intenzjoni. Imma naħseb edukazzjoni hija ħaġa importanti li n-nies ikunu jafu li jeżistu dawn it-tip ta' ħlejja. Fil-fatt l-idea ta' dawn l-artikli ġiet minħabba flina da' ħafna gruppi fil-medja soċjali tas-sajt, ta' snorkling, ta' diving għax daw jeżistu ħafna gruppi. U spiss tal-aħħar kont qed ninnota li n-nies itellgħu ritratt taħuta, pereżempju skorfna, u jgħidu di x'inhi. Ovvjament l-iskorfna hija waħda pereżempju minn daw il-ħut velenuż, għandha x-xewk fuq rasa u anki mal-ġemp ta' rasa, illi kif qed naraw hawnhekk fir-ritratt li dawn jekk tmissom għandhom valenu, jekk tikżek jiġifieri tista' tweġġa'. Di se ssibha fil-ma' baxx jew fil-ma' fond? Issib anke fil-ma' baxx. Di fil-fatt l-iskorfna hija tip ta' ħuta li tgħix f'postijiet fejn hemm il-blat. Kif tista' tara l-kulur tagħha din tħobb timmematizzaluha mill-ambjent, jiġifieri ħafna drabi toqgħod f'post wieħed u ma tiċċaqlax. Allura inti ġieli laqas tara. Ġifieri din mhux ħuta li ħadd tiġi tattakkak, ġifieri kif għedna mhux biex inbeżgħu n-nies, imma ġust biex jekk speċjalment mur tistat u taqbada wieħed ikun jista' jimma niġġab. Il-forma taħħa stess ukoll turik xi ntara dak ix-xewk isek tiġi daqsxejn. Dik mhux li tissejjaħ lionfish imma bil-Ingliż. Lionfish hija tal-istess familja, però l-istess għandha valenu, però hija ħafna iktar ma jistuża bħala ħuta. Huma speċi endemiċi jew li ġew issa? Speċi il-maġġor parti tal-ispeċi li ħanet kelmu dwarhom illum fil-fatt huma ħut li jinsabu fil-Mediterran. Mhux ħu dak ngħidu l-ħut għalien. Ħuta importanti li aħna nqogħdu attenti nkunu attenti dwarha hija dak ngħidula s-silver-cheeked toadfish, hija tip ta' pufferfish, li dan il-laħam tagħha huwa perikolus. Kif qed naraw hemmhekk qed naraw fil-fatt specimen żgħir u dan l-ispecimen qed juri wkoll illi din qiegħda tbejjet anki fl-ibħra tagħna. Din importanti ma nikkonsmawhiex għax fiha tip ta' f'tossina fil-laħam tagħha li tista' anki tkun fatali. Vitamin wieħed jara f'hawnx hekk, speċjalment dawk li jmorru jistadu aktar l-quddiem aħna wkoll se nittrattaw in-namra tas-sajt fil-fatt. Infatti jekk xi ħadd jaqbad waħda minn dawn il-ħut li għandek hemm orejna il-silver-cheeked goldfish nixtiequ li jikkontattjawni biex aħna nkun nistgħu niġbru għar-riċerka. Barra minn daw il-ħut hemm ukoll ħut komuni li jinsabu fil-ramen, pereżempju traċni, hemm speċi differenti, daw iħobbu jistaħbew taħt ir-ramen, l-istess għandhom ix-xewk fuq rashom u x-xewk ukoll. Hawnhekk nistgħu naraw pereżempju fuq dar għandha dawk il-xewkiet u dawn l-istess huma valenużi. Plus li għandha wkoll anki fil-ġemp ta' rasa. Issa, mhux wieħed jallarma ruħek just in case jitniggess għax din il-valenu tagħha jiġi affettwat bisħana. Jiġifieri jekk inti nigżitek traċna jew inkella skorfna kull ma tagħmel pereżempju jekk niġissu bajk taqbad il-parti affettwata tpoġġiha ġew misħun, ovvjament mhux li jaħreqek lejk imma jekk ikun jaħreq. U qasa jkollok hemmhekk miegħek. Ma insomma ġieli n-nies jieħdu l-kafè magħhom. Eżatt, jidejtilhom du għandek il-kafè imla tazza u poġġi subajk ġew fih. Jiġifieri din titħallija mhux ħażin tul ta' żmien. Dejjem jien nirrekomanda, speċjalment jekk bagħat imiex hi kundizzjoni medika, li wieħed imur għandu bżonn imur għand tabib, speċjalment għax din wara li. Eżatt, wara din il-ħaġa. Mhux kulħadd jeffettwah l-istess. Hemm ħut oħrajn li aħna ma semminiex għadna, hemm tipi ta' stingrays, bil-Malt ngħidulu l-bon, dan huwa kemm xejn komuni, insibuh fl-alka, nistgħu naraw hemmhekk dak l-eżempju hemmhekk. Eh, dan huwa filmat li ħa Gabriel Buġelli ftit tal-jimilu fil-fatt rib San Pawl il-Baħar, rajna l-flipper tiegħu wkoll hemmhekk. Ġifi dik hija velenuża wkoll. Issa dik li għandha dik għandha xewka fuq dara li tista' tkun anki twila mhux ħażin. Li għandha hija meta timmaneġġja l-istess, din tista' tweġġa' biha għax anki kif inhi issa sikkina bis-snien għandha issu snin żgħar fiha u di tista' tweġġak u tagħmellek ferita mhux ħażin. Ovvjament l-istess għandha valenu. F'dal-każ jiena dejjem jekk inti weġġajt b'din it-tip ta' rej li wieħed jara tabib għax il-ferita tista' tkun. U din tista' tiġi naħseb anke viċin ir-ramel. Ħanejlek dawn inti taħ bħalma semmejna l-ġimgħa. Inti l-alien fid-dinja tagħhom. Eżatt, bħalma semmejna l-ġimgħa meta tmur snorkling wieħed qatt m'għandu jmiss, qatt m'għandu jagħmel xejn. L-istess ħaġa, meta inti taraw dan l-annimali, inti daw jekk tħares lihom mhux jagħmlulek xejn, mhux se jattakkawk lili. Kif fil-fatt rajna fil-filmat. Ħaġa li ma semmejtx ukoll hemm annimali ieħor interessanti li huwa il-ħaddiela ngħidulha bil-malti. Din tista' tik xokk fil-fatt jekk tmiss magħha. I fil-fatt dan il-raġuni li tista' tik xokk hija x'din tuża dan il-metodu biex
tkun tista' taqbad li kell tagħha. Tipparalizza. Eżatt, infatti meta inti tmissa din normalment tħoss idejk daqsxejn nam ngħidula issa daqditlek naqra jdejk. Hemm min jgħid li ma jħoss xejn imma ovvjament mhux kulħadd l-istess. L-istess. Jisima jisu jurik imma u kollu. Mbagħad hemm il-famuż busufu. Eżatt, il-busufu. Fil-fatt da waħed wieħed mill-aħħar temi li jiena semmejt ktibt dwaru dal-aħħar. Hemmu, jidher sabiħ hekk taraħ. Però ħares li l-kulur, normalment qed naraw kulur aħmar, dak huwa tip warning color. Issa l-busuf li għandu dak il-qisu xewk irqiq ħafna kif nista' naraw fuqu. Jekk inti qbadtu dan, ix-xewk jista' jinkiser u għandu xi valen għall-istess għandu valen u fih u tħossu qisu qed jaqbad il-qisu. Infatti bl-Ingliż ngħidulu l-fireware. Issa jekk inti niggiżt bih, tinkwitax. Għax kull ma tittamel dejjem jekk għandek jew tneħħib il-pinzetta jew inkella biċċa tejp, kull ma tagħmel naqa' biċċa tejp poġġiha fuqha u tneħħiha bil-mod. Għax biex inqala' għax dal-biss iżirqaq ħafna. Mbagħad laħlaħ jew bl-alkoħol jew bil-ħal. U fejn jsibu l-iktar dan? Il-busuf jinsab anki fil-baxx, jiġifieri f'post. Ramel u bla? Normalment fuq il-blat. Għax huwa anki jien meta tżarruħu bil-dak il-ħaxix u hekk li kull hemm qed jikber mad-dawra. Jien ma nafx nisser żbaljata ma darba ħriġ nistat. Ma sajiet u kien imqabbad mal-ħut. Iva, speċjalment daw insibuh mal-konzijiet bil-lejl speċjalment, għax dawn jattakkaw ħut mejjet partikolarment. Literalment jidħol ġofihom u jkollhom minn ġewwa. Ah, okej. Mela għalhekk kienet. Ħafna snin ilu da, ma bqajt niftakar kienet xi ħaġa li impressjonatni. Sandra, grazzi ħafna tal-informazzjoni interessanti. Aħna se nkomplu naqsmu anke l-informazzjoni li tagħtina inti fuq il-paġna tagħna ta' Facebook u għalhekk fiċċuna il-paġna jisima' Vale, għamlu like hemmhekk u follow u tkunu tistgħu taraw anke l-artikli li tikteb Sandra u saqsuna xi mistoqsijiet ukoll. Grazzi Sandra, aħna se nifqu għal ftit momenti ta' riklami jibqgħu magħna l-aħħar ftit tal-programm tagħna. Merħba l-darba oħra fl-istudio tagħna tal-programm Vale, issa se nkellmukom ftit dwar il-maratona ta' xandir li ssir ta' kull sena biex niġbru fondi għal missjonijiet illi għandhom l-MSSP fil-Pakistan, fil-Peru u fil-Filippini, però mhux se nagħmel hekk jiena din is-sena l-maratona oħloq bis-sima se tkun b'mod differenti, se jdilna aktar dwar dan Fader Gigi Morna u ltqajna miegħu. Hello, Valeri u Carlo, Valeri għed maħna għal ħafna maratoni u anki l-Peru, so ija u koll okkazjoni bħal kull sena li namlu din uħloq bis-sima. Dis-sena xtaqna, l-ewwel ħaġa konna konfużi jekk namlu xi ewlek. Imma mbagħad issu wasalna għall-konklużjoni li naħseb l-għal affarijiet ikkalmaw għandna namluha b'mod differenti. Allura ħa namluha l-ġimgħa s-sibt u l-ħadd, ovvjament fit-tielet ġimgħa ta' Lulju, se tkun fl-istudios mhux fil-bitħa. Mhux se noħolqu spettaklu għax in-nies aħjar ma jinġabrux flimkien. L-idea li nagħtu imma spazju sabiħ fejn in-nies jindunaw li anke dis-sena hemm bżonn. U jekk fis-snin li mgħoddija konna mmorru lejn proġetti differenti naf klini ċiskej. Dis-sena konna ħammorru direttament għall-ikel. Jiġifieri l-idea tagħna hija li niġbru biżejjed finanzi biex nitimgħu ħafna familji kemm fil-Peru, kemm fil-Pakistan u kemm fil-Filippini. Aħna qed ngħixu fil-periferi ta' dawn il-bliet. Minħabba il-virus ħafna nies spiċċaw bla xogħol jew bil-lockdowns jew u ikel skarsa, ix-xogħol skarsa, allura n-nies qed ibatu. U l-missjonari tagħna qegħdin f'kuntatt magħhom kontinwament jgħidulna probabbilment mhux se jmutu bil-virus imma jista' jkun imutu bil-ġuħ. Allora l-idea tagħna hija li din is-sena b'differenza, b'diversi filmati li aħna għandna riċenti tal-missjonari tagħna, se nippruvaw nejnu biex lill-familji li għandna madwarna li huma vera fqar intuhom li kellu. L-aspirazzjoni tagħna hija li għax-xhur li ġejjin kważi għal sena sħiħa niggarantulhom li se jkollhom x'jieklu ikel sustanzjuż li jtihom il-ħajja, mhux hekk jiġifieri bħalma aħna għandna. Jiġifieri ovvjament anki aħna Malta għaddejjem minn passaġġ mhux faċli. Ovvjament dak li jkun jagħti mill-aħjar li jista' u kulajn huna hija l-miraklu tal-ħajja mhux biss tal-ġenerożità, imma tal-ħajja ta' nies li forsi tilfu dak li kellhom. Kif morru l-aħor hemm Fader Karm, is-soltu jkun hawn ikanta, imma bħalissa qiegħed jaqassam l-ikel lil diversi nies anke f'ambjenti diffiċli, jiġifieri bħalissa anke minħabba lockdowns u l-problemi kbar li hemm ta' dal-virus ma tħallihomx fil-libertà, imma l-bżonnijiet huma kbar u qed jindirizzaw. Fil-Filippini l-istess, Manila, Maddawra tagħna, Batan, diversi familji li ovvjament tilfu x-xogħol, tilfu s-sosten, allura
kem nistaw nejnu. Il-Peru l-istess, ġivjanna l-Monsignor Giovanni ġifaj, wankane, dejjem jiġri biex jisib il-familji li mandom xejn u tijom sosten. Manki Fader Alex, għal-ekipa, applaw Fader Kola, Lima, diversi missjoni li għanna ġviri. L-idea tagħna hija li minn kieda kollu, fil-limitazzjoniet kollha li hemm, il-missjonari tagħna qed iduru, ifittxu u jgħinu lil nies fqar. Issa l-idea ta' dil-maratona hija li niggarantixxu lil dawn sħabna li l-familji kollha fqar li hemm madwarhom ituhom in-neċessarju ikel sempliċi, ikel li hu sostanzjuż, ikel li hemm għad-dawri ġifieri bħall-ross u dal-affarijiet patata, ġifieri l-iktar affarijiet li l-istess post jipproduċi. Imma jkunu aċċessibbli għal dawn in-nies li għandhom bżonn. Ġifieri l-idea tagħna hija li blajnuna tagħkom niggarantixxu li familja ma tħallix it-tfal jorqdu bil-ġuħellum. Li familja ma jmirdux għaliex qed inqsin minn nutrimenti. Li familja għalmenu fis-sempliċità tal-ħajja anki miżera tal-moment ikollhom il-kuraġġ li jgħidu xi ħadd ħaseb fija. U meta xi ħadd jaħseb fik, inti tieħu l-nifs ġdid għax il-ħajja hekk sabiħa ġveru, wieħed jaħseb fl-ieħor. Ġifieri meta ninsew xulxin il-ħajja tmur lura. Ma f'din il-pandemija, f'dan id-diżastru biex ngħidu hekk globali, li wieħed jaħseb fl-ieħor hija l-unika garanzija li nistgħu ngħixu aħjar. Grazzi lil-Fader Gigi Mallija u lil-Maltese Brinkat illi ta' kull sena jagħmlu din il-maratona din is-sena se ssir bejn 17 u 19 ta' Lulju. Jiġifieri se tkunu tistgħu issegwu wkoll ix-xandiriet tagħha fuq l-istazzjonijiet lokali wkoll. Mela, Carlo, il-żarbuna trasformazzjoni totali nista' ngħid. Wow! Mela. Sabiħa, u anki l-effett li ħlaqt bil-waxu. Iva, u fil-fat ħana għamil ftit effett u d-dima xoħk għet nirraħ ħafna plane. Allura kull maħan għamil, ħana għamil ftit naqbatek. ħana għafas bil-masking tape. ħana għafas xie opera minn tijaw issa, eh? Mux da' sekra, fil-fat inkwitax. Mali ħana għamil, ħana għamil. Jina nitwerwer eċ jinnara l-wax imdellek ek. Għaxi der tal-biza, tejtina ħan. Bġejtu sabiħ tant, issa ħana millu di. Mela. Imma il-wax jintmesaħ, u xe? Il-wax jintmesaħ, eżatt, ġifin, kull maħana għamil issa, ħana qbad il-parti nadifa minn li kelli tal-wax. Neħi, il-masking tape, nħalli joqgħod. U hekk għamilnih naqri ktar funky. Il-mod ta' kif ħareġ anki l-effett id-dettall, pereżempju, il-linja l-iskura li kellek ma' tape baqgħet iktar skura mill-kumplament għax ma' msaħtiex. U ġiet isaħjata tal-inkredibbli, xi ħaġa vera sempliċi illi trasformazzjoni totali, proset. Issa jiena għamilt kuraġġ di l-ewwel darba li għamilt żarbun jiena. Veru? U ħa nara vera ma ġiex ilbes, eh? Le ma ġiex fil-fatt. Okej. U issa iktar ma iktar medis minn iktar toqgħod iż-żebba. Sewwa. Kull ma riżun nagħmlu nqabdu ċarruta xotta. U norku fuqa, nor kemm it-tina iż-żebba biex dak il-mod il-wax ix-xema li hemm ġo żebba tiġi infjuż u jiġi ħarira żgħira jleq. U dik tibqa' tagħmilha dawk il-ħmistax li tgħu. Le, tagħmilha darba u daqs. U mbagħad tieħu sibu biex ovvjament meta tilbsu għal dawk l-ewwel ħmistax issa. Inti beħsibek tilbsu? Iju, issa m'diġi biex nagħmel l-oħra. Da żgur għax m'intix ireċe. Issa forsi tibda xejra tal-moda ġdida. Jalla, jalla. Le, imma vera, ara verament bidla totali u inti tista' terġa' tibda tużaħ minn ġdid minkejja li forsi jidher xi ftit it-tikmix li kellu qabel għax hija parti mill-proċess ta' kif il-ġilda turi li għaddej iż-żmien minn fuqha. Verament sabiħa. Id-differenza tidher żgurek. U mbagħad għandek l-għażla tal-kuluri li tixtieq inti. Għażil dal-kulur għax ġobni tal-kulur. Kieku jiena kont nagħmlu roża. Ifhem, jiena l-ewwel għażla li kelli kienet ir-roża li hawn warajna. Għax dak huwa wieħed mill-kuluri favoriti jien mbagħad ovvjament. Però dan huwa kulur vera sabiħ. Dal-kulur jogħġobni wkoll li minkejja. Jiena r-roża ċelesti, il-kuluri pastell jogħġbuni ħafna. Carlo, grazzi ħafna talli kont magħna il-ġimgħa dieħla naf li se tlestilna żewġ proġett ieħor.
ġifiri, ħalli kull ġimgħa jkollna wieħed għall-inqas għax inkella ħantu kwiz x'tagħmel, qed tippreparaw wkoll anke l-rigali li qed nagħtu lill-mistednin tagħna. Grazzi lilkom li segwejtuna, aħna nħeġġukom sabiex jekk għandkom xi mistoqsijiet għal Carlo, għal Sandra, fuq il-ħut, jiġifieri, tistgħu tibgħatulna fuq il-paġna tagħna Vale ta' Facebook u aħna hemmhekk se nkunu nistgħu nwiġbukom ukoll intukom l-informazzjoni. Mela, grazzi ħafna lill-kru tekniku li waslilkom ukoll dan il-programm fid-djar tagħkom, aħna niltaqgħu bħalhom ġimgħa fl-istess ħin. L-erba' fuq Net Television. Grazzi.